Fis-sena 2014 kienu bosta l-personalitajiet Maltin li ħallew din id-dinja, minn imprendituri għal politiċi, maġistrati u atturi, persuni li b'xi mod influenzaw is-soċjetà Maltija. L-ewwel politiku li miet din is-sena kien Wistin Abela li ħalla din id-dinja fl-età ta' 80 sena. Fost oħrajn Abela serva bħala deputat Prim Ministru. Din is-sena miet ukoll l-eks Ministru Laburista Lino Spiteri. Spiteri daħal fil-Parlament fl-età ta' 23 sena fi żmien il-kwistjoni politiko-reliġjuża. U għamexxa il-Bank Ċentrali u kien anke kittieb ta' diversi novelli li jitkellmu dwar ir-realiżmu soċjali. F'Lulju ta' din is-sena miet ukoll l-eks Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista Salvo Sejkel. Minkejja żminijiet xejn faċli minħabba l-kundizzjoni ta' saħħtu, Sejkel baqa' attiv sal-aħħar fih dan il-partit. Ix-xandar sportiv Teddy Borg tilef il-ġlieda mal-marda tal-kanċer f'Ġunju li għadda. Teddy Borg jibqa' magħruf għall-involviment tiegħu fix-xena tal-Ibburdjar. Anton Kassar, wieħed mill-pjonieri fil-qasam tal-ġurnaliżmu Malti, miet fl-aħħar ta' Ġunju fl-età ta' 90 sena. Kassar kien ukoll wieħed mill-ewwel edituri tal-Gazzetta l-Orizzont. Ftit jiem wara jum San Valentinu miet Karl Vella. Karl kien ibati mill-marda tal-kanċer u dejjem der fuq il-mezzi tax-xandir biex wassal messaġġi ta' kuraġġ għal dawk li jbatu mill-kanċer. Alexander Kakia Zammit li miet f'Lulju serva bħala Ministru fil-gvernijiet ta' George Borch Olivier. L-attriċi Mary Rose Bonello, magħrufa wkoll bħala Nanna Catherine, mietet f'Diċembru. Bonello ħadmet diversi partijiet kemm fuq il-palk kif ukoll fuq it-televiżjoni. Din is-sena mietu żewġ maġistrati, Gino Camilleri u Joseph Apa Bologna. Miet ukoll l-imprenditur George Fenech. Pajjiżna tilef ukoll żewġ pjunieri fil-qasam tal-mediċina. L-ewwel wieħed kien il-professur tal-kirurġija Victor Griffiths li fetaħ l-iskola medika f'pajjiżna u għal diversi snin isserva bħala d-dekan tagħha. Il-professur Abram Galja li kien strumentali biex tibda titkisser l-istigma fil-konfront ta' pazjenti bi problemi mentali miet f'Diċembru. Jista' jkun li dawn il-persuni ħallew din id-dinja, iżda r-riżultati tal-ħidma tagħhom għadhom magħna u s-soċjetà tista' tibqa' tibbenefika minnhom għaż-żmien li ġej.